Is-sem tan-nisa fid-dinja tax-xogħol qiegħed ikompli jiżdied. F'April ta' din is-sena kien hemm 66,103 mara jaħdmu, ammont li jfisser żieda ta' 4,000 meta mqabbel mal-2015. 8,000 oħra kellhom part-time minn barra full-time u 20,472 mara għandhom impjieg part-time bħala impjieg ewlieni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo, il-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli taw dawn id-dettalji fl-uffiċini tal-kumpanija Vodafone, kumpanija li tħaddan miżuri favur il-familja u n-nisa. Evarist Bartolo qal li Child Care Centers b'xejn u l-Breakfast Club kienu raġunijiet ewlenin li żiedu l-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Jekk il-Gvern għen biex jixpruna is-sem tal-mara, il-privat ukoll metti idejh. Vodafone rat li tagħti flessibilità lil ħaddiema jistgħu jaħdmu mid-dar tippromovi l-kunċett ta' mobile working u estended il-leave tal-maternità, kif spjegat il-kap ta' riżorsi umani Dolsi Darmanin. Fil-fatt aħna għandna extended maternity leave benefit fejn nisa li jkunu għadin bil-maternity leave ikollhom 3 weeks iżjed maternity leave entitlement li huwa mħallas fully mill-kumpanija. Ġbir 3 weeks over il-14 weeks li huwa diġà moti skont il-liġi u l-4 weeks extra li jistgħu jiklejmjaw. Apparti hekk għal 6 xhur wara minn meta jidħlu lura x-xogħol ikunu jistgħu jaħdmu 30-hour week u jitħallsu xorta waħda ta' 40 hours. Ovvjament ħafna minnhom jobtjaw għaliha. Hawn il-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli fakret kif fl-aħħar budget il-Gvern waqqaf il-fond tal-maternità, sors ewlieni li naqqas id-diskriminazzjoni bejn in-nisa u l-irġiel fuq il-post tax-xogħol u serva tajnuna għal min iħaddem. Caroline Farrugia, uffiċjal għall-finanzi fih dan il-Vodafone, hija om ta' tifel ta' 5 snin u tħoss li għandha iżjed ċans tikkonċentra fuq il-karriera tagħha fl-istess waqt li tieħu ħsieb il-familja. L-iktar naħseb ħaġa li għenuni hija illi nkun nista' navvanza fil-karriera għax kieku ma tistax tagħmel dil-rol u tieħu ħsieb it-tifel ukoll. U nerġa' ngħidlek, jiġifieri il-flessibilità dik l-iktar li għenitni għax anka ħaġa żgħira jien nafhem mal-argument parents meeting. Mela jiena stajt irranġajt il-kalendarju tiegħi mort u fil-għaxija kirrit erġajt taħt il-laptop u għamilt il-ħin dak il-ħin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo stqar li fil-waqt li l-Gvern ħab serjetà dan il-qasam jemmen li l-privat jista' jkun iżjed tajnuna u jimplementa l miżuri favur il-familja u n-nisa kif ġara f'dan il-każ.